Beda l-proċess ta' tisbieħ u tindif fiż-żona tal-magħluq fuq il-għajn wara li l-Awtorita tal-Ambjent u r-Riżorsi lestiet il-pjan ta' immaniġjar għal din iż-żona li hija waħda minn 30 sit Natura 2000. Il-pjan beda jiġi implementat mill-għaqda mhux governattiva Nature Trust. Id-direttur tal-Awtorita tal-Ambjent u r-Riżorsi, il-perit Michel Piccinino, saħqet li s-sit diġà sarulu bosta xogħlijiet fosthom il-quħ mad-dawra u sistemi ta' monitoraġġ permezz ta' kameras. Dan fil-waqt li fil-jiem li ġejjin se jibda jitwettaq il-pjan minn Nature Trust. Xogħol ta' natura kbira huwa l-bżonn ta' tħammil ta' dan il-post mid-dredging mill-ħama li jkun akkumula matul iż-żmien u tittejjeb iċ-ċirkolazzjoni tal-ilma tiegħu. Spjegat li ż-żona hija parti ta' sistema li minnha jisbokka l-ilma tal-wied fil-baħar. Qalet li meta saret it-triq tnaqqset drastikament iċ-ċirkolazzjoni tal-ilma ħelu mal-ilma tal-baħar. F'konferenza tal-aħbarijiet il-President tan-Nature Trust Vince Attard qal li fis-sit hemm ukoll speċi endemiċi bħal bużaq. Spjega li l-popolazzjoni tagħha fil-magħluqa li kienet ipperikolata se terġa' tiżdied wara li jitneħħew speċi predaturi bħal firrin li jbejtu fil-post. Il-Ministru għall-Ambjent José Herrera qal li kollox miexi kif kien pjanat hekk kif 30 sit ta' Natura 2000 għandhom il-pjan tal-immaniġjar tagħhom. Nexxielhom jagħmlu 30 management plan, studji importanti f'diversi siti f'Malta, lesthom bil-mod il-mod qed nimplementawhom. Issa qed jaħdmu wkoll fuq management plans fuq il-baħar fejn għandek areas ta' konservazzjoni fuq il-baħar. Permezz ta' twettiq tal-miżuri fil-pjani tal-immaniġjar tas-siti ta' Natura 2000, siti bħal tal-magħluq li għalkemm mhux kulħadd jara f'dan għandhom importanza kbira ekoloġika qed jerġgħu jingħataw l-importanza u l-protezzjoni mistħoqqa. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.